Swali temporani fl-isptar Mater Dei, jiġifieri il-kantin tal-istaff u l-librerija fost oħrajn se jkunu qed jinżammu biex jintużaw b'mod permanenti. Dan ġie żvelat mill-ġurnal Times of Malta fejn kien spjegat li fil-ġimgħat li ġejjin se tibda l-ħidma biex dawn is-swali jiġu rranġati bil-għan li jibdew jintużaw b'mod permanenti. Bosta ħaddiema kif ukoll pazjenti ddeskrivew dawn is-swali bħala diżumani, b'sodod qrib xulxin mingħajr ebda privatezza u dinjità għall-pazjent. Tant illi sabiex pazjent jieħu shower jew tal-inqas jagħmel toilet ikollu jinqeda f'portable toilet. B'kollox hemm tal-inqas 6 swali ta' din ix-xorta fl-Isptar Mater Dei, 6 swali mingħajr toilet deċenti jew shower. Kelliema għall-Ministeru tas-Saħħa jikkonfermaw li fil-ġimgħat li ġejjin se jibdew xi xogħlijiet minkejja illi sa ftit tal-ġimgħat ilu il-Gvern kien ċaħad l-eżistenza ta' dawn il-portable toilets u showers. Is-sitwazzjoni fl-Isptar Mater Dei minħabba influss qawwi ta' pazjenti u sussekwentament nuqqas ta' spazju idealment kellha tiġi mejjuna mill-Isptar San Luqa dak iż-żmien immexxi minn Vital Stewart. Madankollu tul is-snin baqa' ma sar ebda xogħol biex dan l-isptar jaqdi lil pazjenti bi bżonn ta' kura akuta minkejja il-wied ippumpjar ta' miljuni ta' euro minn but il-poplu. Issa mhux biss teżisti l-problema ta' nuqqas ta' sodot, iżda hemm anke l-kwistjoni ta' nuqqas ta' infermieri biex jagħtu l-kura lill-pazjenti. Tant li preżentament hemm nuqqas ta' madwar 500 infermier b'medja ta' 3 infermieri ma' 24 pazjent.